Id-dialogu madwar il-mejda huwa l-aħjar mezz biex wieħed isolvi kwistjonijiet inkluż dawk trade unionistiċi, anke jekk il-prerogattiva finalment tkun tal-Gvern jew tad-Dipartiment konċernat. John Bencini, iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD li għal snin twal serva bħala President tal-MUT għal dan f'kumment il dan l-istazzjon meta kien mitlub jagħti l-opinjoni tiegħu dwar l-aħbar żvelata mill-ġurnal In-Nazzjon fil-bidu tal-ġimgħa dwar it-transfers li jingħataw diversi kapijiet ta' skejjel primarji tal-Gvern. L-iktar ħaġa importanti huwa d-dialogu soċjali u l-Union u l-Gvern u għamen huma mhux qed ngħid Alla biss jimxu b'mod ta' dialogu soċjali u trasparenza. John Bencini spjega x'kien jiġri meta hu kien iservi bħala President tal-Union tal-Allima u kien ikun hemm kwistjonijiet ta' din ix-xorta. U għamilha ċara li llum ma ċandu rabtiet mal-MUT u għalhekk bl-ebda mod mu qed jindaħal fil-kwistjoni. U spjega li waqt li fil-każ tal-Allima it-transfers isiru skont is-seniority iżda fil-każ tal-kapijiet l-ebda Gvern ma mexa skont is-seniority. Il-kapijiet qatt ħanrepeti qatt ma mxew bil-kwistjoni ta' seniority. L-ebda Gvern. That is priority, that is skont l-esigenzi tas-servizz u skont kif jidillu d-Dipartiment. John Bencini qal li din is-sistema tista' tkun tajba u tista' tkun ħażina. Naturalment dina hija tajba ta' ċertu punt u tista' tkun perikoluża in-naħa l-oħra jista' jkun li dan qiegħda taħt il-kelma eżiġenzi tas-servizz. U għalli mhux dejjem kienet tingħata raġuni għaliex saru it-transfers. Jenda bdej xorta eżiġenzi tas-servizz. Però kont nindaga jien u nara u neżiġi kont la-volja mhux dejjem kienu jtuhom li imma kont nistikkom sakemm ituhom li. Kont ngħidilhom ma skużi, tissa kjoġbok tgħidulna se ċaqal li tuħdan. Għax veru eżiġenzi tas-servizz ma ġefenx permess, tkun kappriċċjata. John Bencini qal li għalkemm il-prerogattiva hija dejjem tad-Dipartiment ma jfissirx li wieħed m'għandux jiddiskuti madwar mejda. Però finally it's social dialogue, jiġifieri finally hemm kulħadd irid jipprova jasal, però finally mbagħad il-prerogattiva li hija tal-Gvern, tal-management anke ġo fabbrikata, finally il-management mbagħad has his last say. Minkejja dan, għal talba formali li jagħmlu l-kapijiet tal-iskejjel li qalaw transfer lid-Diretturat tal-Edukazzjoni biex jiltaqgħu miegħu b'mod urġenti, it-tweġiba tal-Gvern kienet li deċiżjoni issa meħuda u bekk il-laqgħa kienet rifjutata. Il-postijiet fejn inbidlu jew se jinbidlu l-kapijiet wara li nataw transfer jinkludu l-primarja B taż-Żejtun, l-iskola tax-Xajra u l-iskola tal-Isla fejn il-kapi la bis-sena fil-kariga għax qabel kienet aġent kap u l-iskejjel tal-Gżira, Ħallija, il-Gudja, San Ġwan, San Ġiljan kif ukoll ta' Ħattart.